Mela, serata tajba kulħadd. Grazzi tal-feedback tagħkom, grazzi tal-likes, grazzi tal-kommenti, grazzi tal-private messages, grazzi tal-emails u grazzi tal-WhatsApp messages. Dan huwa meta nara hekk nara inkoraġġament dak li qed jiġri. Inkompli rħeġġi ċir kulħadd illi min għandu problema, jew min għadda minn problema u jixtieq jixxerja miegħi u jien nixxerja magħkom, ibgħat u li toqgħdu x'tiddejqu, jiemu sal-itkaża bħadd u lej ħadd u niggarantilkom illi l-problemi tagħkom kważi nista' naħlef illi diġà rajtom u smajtom u forsi tfakru għom li nkun nista' nespandi fuqhom fuq dal-vlog. Dal-vlog huwa hawnhekk biex nedukaw ruħna u kemm jista' jkun ma nagħmlux li żballi li jagħmel ħadd ieħor għax dan il-pass ta' bih jew xi rita proprjetà. 99% kulħadd irid jgħaddi minnu b'xi mod jew ieħor. All right, din hija l-kultura Maltija li naqbel magħha ħafna u nisperaw falla illi it-tfal tagħna u t-tfal ta' t-tfal tagħna ħallihom forsi t-tfal tagħna waslu. It-tfal ta' t-tfal tagħna kunu jistgħu jagħmlu l-passi li għamilna ħna li nakkwestaw il-proprjetà tagħna, darna, l-ikbar investiment li wieħed jista' jagħmel personali. Allura nistidinkom biex tkun umana u tipparteċipaw. Importanti li nipparteċipaw. Nixtieq nfakkar illi jiena m'iniex avukat, jien m'iniex perit, m'iniex notar, m'iniex bankier, jiena estate agent, il-ħost professjonali, inni kważi 40 sena f'dan is-settur u għalkemm m'iniex imlaħħaq bħal daw in-nies li għadin kif dal professjonisti li jiena semmejt. Inħoss illi mill-esperjenzi kollha li għaddejt fihom f'dan is-settur għandi idea ċara intkom xi tkunu qed tgħidu u inħoss illi nkun nista' nagħti parir tajjeb fuq affarijiet li diġà rajt bl-esperjenza. U nibda bl-ewwel mistoqsija. L-ewwel mistoqsija hija di: għamilt konvenju u wasal biex jiskadi u issit lest li għamel kontratt. Però qiegħed f'dilemma għax il-komun tal-appartament li xtrajt għadu mhux lest. Is-sit wedni li sa xarejn oħra ikun lest. Għandi impoġġi għal kontratt. Dilemma vera. Però ħansemm il-ħażin ħalli t-tajjeb jonqos. Jiena daw l-okkażjonijiet intqajt magħhom u fil-maġġoranza tagħhom mhux dejjem spiċċaw tajjeb. Is-sit l-ikbar interess l'għandu huwa li jitħallas. Mhux li jiffinixja, u qed jiffinixja biex jitħallas. U jiena nħoss illi jekk twasslu għal gowl tiegħu qabel iż-żmien, l-interess li jkompli jsisti u jagħmel minn kollox biex jikkuntentak kemm f'dak li wiegħdek u speċjalment fil-kwalità ta' dak li wiegħdek, mhux sa jkun daqshekk b'saħħtu jekk il-gowl tas-sit wasal għalih u għadu ma restix. Jien personali il-pari li nista' nagħti huwa illi f'dal każ jekk sa xahar ieħor isir kuntratt u s-sit talabni xarej oħra biex ikun lest, jiena li s-sit ngħidu tħabbera sek xejn. Ħa nagħmlu extension ta' xarej, ħa tkun tarġa' xahar bil-quddiem. Nagħmlu extension tal-konvenju.
inġeddu l-konvenju għal xarej. Jekk l-esta qabel, namlu l-kontrat qabel. U jekk l-esti fi żmien, li suppost għandek l-esti, għax inti tlabni xarej fatt fadal xar konvenju u għatlek inġeddu xarej oħra, ġifieri għandek tliet xhur. Alright? Naraw kif nibqgħu. Però jien ma nagħtix parir illi tasal għal kuntratt jekk is-sit ma jkunx tak dak li wiedek kollu għal kuntentizza tiegħek. Xiġifieri għal kuntentizza tiegħek. Jekk għandek problema, jekk pereżempju, tinsiex is-sit ma jmux hu personali, iwaħħal il-lifta, jo jwaħħal it-taraġġ, jo jwaħħal il-madum, jo jwaħħal il-bibin. Jekk hemm xi ħaġa ma toġbokx qabel il-kuntratt u ġwa żmien li tiftaħ ħalqek, għax inħoss illi wara naħseb l-oġġett li tista' tgħidu darba qabel tittajdu ħames darbiet wara. U mhuwiex sew, speċjalment għal min qed jixtri. Għax min qed jixtri jkun ħareġ il-flus kollha u dak li wieħed taħ kollu minar problemi ta' xej. Għal daqstant jien nenfasizza illi kieku kont fil-kas jiena, jien ma nagħmilx il-kuntratt qabel ma s-sit ikun jista' itini dak li wedni. Mela jien intih dak li wedtu meta u itini dak li wedni. Jiena rajt każi ġol imsida komun flettijiet bellezza, meta ngħidlek bellezza x'kien tidħol fih dal-flett, tinsa li hija ġo flett, tinsa li hija f'ditt triq partikolari. Qed ngħidlek seven star. Però il-komun ilu 30 sena mibni dal-flett għadu in shell form. Għadu in shell form, għadu ġebel u saqaf bit-tarax li titla l-flett għadu konkos għax ma waslux 50 im. Ħaġa dar-redikolu. Kon mort persuna, mort nara appartament għal-beħ flett bellezza, qed ngħidlek bellezza, però sakemm tasal għalih tittgħaddi minn ġo Bagdad, tittgħaddi minn komun li għadu ġebel u saqaf. Ara kif nista' laqas għandi l-kuraġġ nippreżentaħ dal-appartament għall-klijenti tiegħi. Mek dan ilu 30 sena bl-inkwiet ħanaqbad klijent u ħanlibsu żarbun tal-inkwiet ta' dassit. Laqqas biss ta' dili bil-kantunieri ta' moħħi. Issa qed ngħidlek, dan għandu appartament li llum jiswa tal-inqas, tal-inqas 380-390 elf. Lussu. Bl-amara b'kollox u l-amara kollha lussu. Niggarantilek jien personali 150,000 ma nixtrieħx bil-problemi li fih. X'inhu l-punt li tidħol ġo appartament 7 star meta tittaddi minn ġo komun ta' 1 star. Ma tagħmilx sens. Meta inti qed tbih il-proprjetà tiegħek, speċjalment appartament, speċjalment dak kollu li fih komun, inti tkun qed tbih ukoll semek tal-komun. Il-komun inti wieħed mill-owners u il-komun irid ikun sabiħ u jrid jilqak. Daqskemm jilqak il-post. Kemm il-darba? Kemm il-darba? Qed nara Joe Cardona fuq il-linja. Kemm il-darba ġew nitlu ġo komun u nsibu tilja żraben isna sejrin ġo xi moskeja, ċilindri tal-gass, pushchairs, premmijiet, bicycles. Kemm insibu daw? Ħati prova tbih flett u tittaddi minn ġo chaos biex tasal għal dal flett. Il-komun huwa parti mill-proprjetà
tijak. Jekk inti tbiħ il-proprjetà mingħajr sejmek tal-komun, min qed jixtrih ma jkollux aċċess għall-proprjetà. Daqshekk huwa importanti il-komun u daqshekk huwa importanti illi l-komun jinżamm five-star condition. U meta ngħidu l-komun, inti jekk b'datu mod di blokka ta' 10, inti għandek sem indivis, jiġifieri mhux ta' qoddim il-bib tiegħek, mhux is-sular tiegħek, le, inti għandek one tent ta' kull maduma, ta' kull tarġa, ta' kull handrail, ta' kull bib li jagħti għal ġo dak il-komun. One tent, jiġifieri, jekk ta' taħtek qed toħroġ iċ-ċilindru tal-gas jożraben ġolk quddim il-bib tagħha, jiġifieri fil-komun, int għandek dritt tgħidilha tħalli ġraben fil-komun għax ipoġġiet fuq il-madum li int għandek one tent minnha. Importanti di l-aħwa. Jekk int sa tbigħ il-proprjetà tiegħek in-nies irdu jgħaddu minn ġol komun u minnu smart u minnu tal-affarijiet tiegħu u minn sa jinfuq dal-liri u ħajtħof xi 30 sena dejn, alright, da ħajtlab it-taraġġ għall-flat u mbagħad jinżel bil-lift ħajkun jaf li jaħdem. Imma bit-taraġġ biex jara l-istat tal-komun, mhux l-istat tal-biċċa ta' quddiemek. Għax hekk se jitbajjat il-komun, inti tħallas one tent. One tent. Importanti di, jekk bridem ħareġ ċilindru, jekk bridem għamel unit, kemm il-darba nitlu ġobun, u qoddim il-bib tiegħu, ġol komun, għamel unit ta' żraben. Xiġifieri tagħmel unit ta' żraben, ġol komun qoddim il-bib tiegħek. Mela l-komun huwa tiegħek. Mela dawk is-sitt madumiet li poġġejt dal-unit huma kollha tiegħek. Mhumiex one tent tagħhom, hekk huwa blokka ta' 10, huwa tiegħek, one tent, mhux maduma, one tent ta' kull maduma. Għalhekk jgħidulu indivis. Importanti l-aħwa, inkella il-prezz tal-proprjetà tiegħek ħatinżel drastikament. Naġa' ngħidlek, dal-flat 7 star li jiswa easy 380,000 ma ntieħx iktar minn 150,000 tiegħu. Qed jgħidli kumment ġew komun li jkun firux però jinżamm maħmuġ. L-istess ħaġa. Jistess ħaġa, Elton, għandek rażun, jew xi żewġ bicycles fil-komun, għandek f'semmejta. L-istess ħaġa, xiġi, inti darek maħmuġa, daqshekk għandek iż-żomm il-komun maħmuġ, daqs darek, għal dak huwa parti minn darek. Meta xtrajt id-dar int, kellek parti mill-komun, inkella ma kellekx aċċess għall-proprjetà tiegħek. Il-komun huwa importanti iktar mid-dar. Għaliex? Għax biex tasal għad-dar, tittaddi bil-komun. L-ewwel impressions count. U għal daqstant dar raġel ngħidlu le ħabib tagħna. Le. Inti għamel il-kuntratt u ħalsu jew inkella alright. There are ways li aħna nagħmlu. Ħa ngħidlek x'tista' tagħmel. Mela ikkalkula tajdafa dallu b'elfejn 3,000-4,000 xogħol x'jagħmel fil-komun. Għajdu jinnagħmlu l-kuntratt, mela le? In-notar iżhom 20,000 mill-flus tiegħek, meta tlestihom u niċċertifika bil-perit tiegħi plus il-perit tiegħek li l-komun huwa lest, tieħu differenza tal-flus. Option tajba oħra. Għaliex? Ħallek ma jagħmel u tagħmel terminu. Jekk fi żmien da, 3 xhur, 4 xhur, minn wara li jsir il-kuntratt. Da ma jlestix, inti għandek dritt, b'dawk il-flus li fadal, make sure li jkunu iktar mid-doppju, titqabbad il-min trid int tkompli għall-ispejjeż tiegħu. Mela le,
Jekk jaċċetta, si, da. Jekk jaċċetta. Go for it. Jekk għandek rajdu la insurance. Tista tamela, għazgur li tamela. Tista tamel 20,000 minnum. Jinżammu, jo eksat għolom il-bank. Il-bank ma joħroġ l 20,000 u joħroġom biss ma ta' jkollu ċertifikat. Mil-perit tas-sit u mil-perit tijak importanti li jkun mil-perit tijak u koll. All right? Illi ix-xogħol li wedek u kollox lest u functional il-lift jaħdem m'hemmx problemi. All right? Mbagħad jista' jmur il-bank u jieħu il-kumplament tal-flus. U żgur li tista' tagħmel għadik. Mela ma tistax. U hekk u daqshekk forsi s-sit għandu bżonn il-flus. Jista' jikkonsidra din option, però dejjem għamlu terminu. Jekk fi żmien, jekk pereżempju qegħdin jannar u ngħidu hekk sa Ġunju, da mhux sajlesti, inti għandek id-dritt bil-miktuba dejjem bin-notar, dejjem fil-kuntratt. Int għandek id-dritt illi tkompli x-xogħlijiet tqabbad in-nies li trid int. U jitħalsu minn dak il-bilanċ li fadal jieħu s-sit, jittik il-ċevuta fiskali u s-sit jittieħ id-differenza tal-flus. Importanti, tittamel terminu, għax inkella jista' u ma jkomplix, l-20,000 ma joħodhomx għall-argument 20,000, orrajt, jibqa' jkaxkar u inti tibqa' tgħaddi mill-pjaga ta' unfinished symphony. Jiġifieri xtrajt xi ħaġa li għadha mhix lesta. Li m'għandikx parir għax il-komun jekk ikollok jekk ikunu sett nies tal-affarijiet tagħkom, il-komun tista' żommu ġenna u llum il-ġurnata il-maġġoranza tal-komun huma five star condition. Għaliex bil-liġi llum il-ġurnata u kien għandna bżonna dik il-liġi għadha qabel kien Taf xkodna qabel ta' mela blokka 20 li jeżistu ħafna speċjal fin-nord ta' Malta. All right? Għax wieħed ma jridx joħroġ semu, ħadd ma joħroġ semu u l-istess. Il-komun Bagdad. Illum dik ma stax tagħmilha. Hemm il-liġi, toħorġu l-flus, tfittxuh, tidru darba l-qorti, għax min kiser il-liġi, kiser il-liġi. M'għandu l-ebda raġun li tikser il-liġi. Ħadd m'għandu raġun li jieħu l-liġi bidejh. Jekk inti ma taqbilx, titħallas bil-fors, però flok ittihom il-flus, iddepożitom il-qorti. Ħalli l-imħallef jgħidha xorta ħarġu semu sinjal li għandu raġuni valida għaliex ma jridx jgħaddihom il-flus. Mela, tidher darba, tinqata' mill-ewwel kontrik, joħorġu l-mandat jissekwestri. All right? U għek tibqa' twebbes rasek plus l-ispejjeż li titħallas. Xejn imħallef, jaqbad il-proprjetà u jtellaħħa subbasta. U l-owner il-ġdid ħajilbes iż-żarbun tiegħek, ħajilbes żarbu mhux tiegħek ta' wieħed iktar ta' nies li jikkonforma mal-kumplament tal-blokk. Għax int kont il-kaġun li dal-blokk waqgħajtlu il-current market value, il-valur tiegħu għax il-komun mhuwiex tal-istandard li inti tajt li l-appartament tiegħek hu. Għajtan utli qed bih villa. U bad biex taddi minn ġod il-villa, tittaddi minn ġo xisqa imħarba t'gandotti. Għax sakemm tasal għall-villa, waqalek il-preġu tal-villa tiegħek. Mela, le, għalli jmorru għal mistoqsi oħra dal-waqt, le, jiena ma ntikx parir illi tagħmel il-kuntratt qabel ma sit il-lesti u jekk bil-fors trid tagħmel dal-kuntratt, make sure illi żomm tal-inqas id-doppju jew triplu tal-ispejjeż mhux f'idejk għax is-sit mhux taċċetta. U anka jiena hawnhekk inżomma sit, iżommu min-nutar, il-bank, et-third party u dawk il-flus jiġu rilaxxati biss meta jkun hemm ċertifikat biġġi xperiti.
All right, ħallis is-sit jagħmel ċertifikat mill-perit tiegħu fejn dan qed jiċċertifika li x-xogħol huwa kollu lest u up to standard u skont il-liġi u s-sena u l-perit tiegħek jikkonferma l-istess. Ħalli jkollna ġiex professjonisti. All right? U għamel terminu jiġifieri jekk fi żmien sitt xhur wara l-kuntratt dan ma jitlestix int iżomm id-dritt illi tqabba terzi, ġifieri nies minn trid int, all right, biex ikomplu x-xogħlijiet għall-ispejjeż tas-sit. All right, żomm terminu, ġifieri fi żmien sitt xhur, ma sitt xhur u ġurnata, inti liberalment tista' tqabba minn trid, all right, hekk kukas ta' bajjat, hekk kukas ta' plan, hekk kukas ta' lift, mhux qed jaħdem għax ma ġietx xi part jew whatever. Alright, jew 150 skuża li nisemgħu. Alright? Tkompli l-affarijiet għaspejjeż tas-sit. Mela, it-tieni mistoqsija. Jiena qiegħda fuq konvenju għax bet id-dar tiegħi 4 xhur ilu. Kont għamilt konvenju ta' 9 xhur. Issa qiegħda bejn ħaltejn għandi nkompli nara proprjetà x'prekawzjonijiet għandi nieħu. U żmien tajjeb li tikkommetti ruħek u tixtri proprjetà? X'kondizzjonijiet għandi nagħmel jekk tixtri minħabba ċirkustanzi? Sinjura jew sinjur. Le, sinjura, maradi. Sinjura. Li ja inti għamilt konvenju bett id-dar tiegħek. Għamilt konvenju ta' 9 xhur hekk f'imdek sew u bejt 4 xhur fat għalhekk 5 xhur konvenju. Mela, ħankun blant miegħek sinjura. Però 5 xhur oħra tixtru ma tixtrix minn dik id-dar ti toħroġ. Issa jekk għandek fejn toqgħod, tista' tistaporti iktar. Jekk m'għandekx fejn toqgħod, naħseb aħjar tixħal il-bozza tal-panik għax f'ħames xhur. Titt iddur, tittaqgħad, titfittex, irid joġbok xi ħaġa u għandek tal-inqas xarejk li ta' konvenju għax innotar irid jagħmel xogħlu, innotar irid jorta r-riċerki dak diġà 15 il-ġurnata biex jiġu r-riċerki, irid jivvetjhom kollha, all right, irid jara li kollox okej, irid jipprepara l-kuntratt, hekk se tuża hekk għandek bank loan, irid jibgħat ix-xogħlijiet kollha lill-bank. Il-bank irridu l-avukati tal-bank irridu jiċċekkjaw ix-xogħol kollu tan-notar u mbagħad irid jagħdu appuntament. Oh, ta' iż-żmien jgħaddi f'ġiex sekondi, eh? Jiġifieri kieku minnek fadallek 5 xhur u għad tibda tara. Naħseb kieku jien nixal il-bozza l-ħamra. Alright? Issa. Għandi nkompli nara proprjetà? Jekk m'għandekx fejn toqgħod, sinjura, mhux ovvja, missek qatt ma waqaf tara proprjetà. X'prekawzjonijiet għandi nieħu? Kul aħjar prekawzjonijiet. Issa, għandna żmien tal-COVID. Kulħadd bil-maskla u bil-vajzer u kemm jista' jkun noqogħdu l-bot minn xulxin, hekk iżomma dawk il-prekawzjonijiet. Il-proprjetà tista' tara. Aħna nuru proprjetà lin-nies kuljum. Nafżaw il-kulħadd, kulħadd jiġi llu qasem żon ta' fżata. Kulħadd jiġi bil-maskla, kulħadd ġoddjar illum issi bis-sanitizers ukoll, jiġifieri laqgħet kważi bżonn iġorm għavolja aħna nġorru magħna ta' jiġifieri, però llum id-djarijiet dawk li huma l-bieħ ġeneralment is-sidien għandhom bis-sanitizers anke maskli spare għandhom just in case bniedem ukoll nesija ukoll illum il-maskli ma jqumux xi ħafna flus fil-bidu kienu missa. Issa minn għalija pakketta xi 55 euros minn għalija. Issi, u sommu d-distanza. Jiena dejjem, meta nċemplu dejjem ngħid is-sitien, u paċenzja sinjura sommu d-distanza, toqgħod iddur mal-klijenti li tkellim fuqha ġemilu, għamlulna pjaċir, ħalli l-aġent jagħmel xogħlu, alright, toqgħodux fejn il-klijenti, qogħdu l-bot. Kważi kważi jekk toħroġ il-barra mid-dar, tagħmel pjaċir lilek u l-kulħadd. U minn huwa aġent bħali jaf x'in ngħid, all right? Għax kultant is-sit jagħmel iktar ħsara mill-li ġiet meta jiftaħ ħalqu, mhux kultant 99%.
ħallina nagħmlu xogħolna, nżommu d-distanza, prepararna d-dar, aħna dejjem ċemplu ngħidulek, Senjura, l-appuntament għallum fit-tlieta tiftakar alright, kollox konfermat, dejjem inċemplu qabel aħna, dejjem inċemplu qabel, mela taf li fit-tlieta ġejjin in-nies, ipprepara d-dar, jekk għandek tiftaħ tieqa ftaħa, jekk għandek bżonn whatever tiżbarazza, iżbarazza, iktar ma tidher sabiħ, aktar tolqot lajn. U ħalli l-aġent jagħmel xogħlu. Jiena nibża minn dawk in-nies u hawnhekk iwissi wkoll anke s-sidien, dawk in-nies li jiġu ngħidilhom minn araġent. Alright, m'għandhom il-ħadd jigwidhom, m'għandhom il-ħadd jigwidhom. Ovvjament, la m'għandek il-ħadd min jigwidak. You expect everything, u vera. Għax jiena rajt ċoċati, u rajt ċoċati aġent għandi biex nigwidhom, eksepp u wara m'hemm ħadd biex min jigwidhom, kemm tara ċoċati. Ħalli l-aġent jagħmel xogħlu, murru wara sinjura, m'għandekx għaxix tibża, hekk hemm bżonn titilbes. Paringwanti, il-bes paringwanti u koll, aħna l-aġenti tagħna għandna u koll, m'bżonn iġġib miegħu, intuk aħna stess, alright, ħalli jekk titmiss x'imkien qed tmiss bl-ingwanti, alright, żomm id-distanza u m'għandekx tajjeb. Saqsejtni, huwa żmien tajjeb li tikkummetti ruħek u tixtri proprjetà? Sinjura, li tixtri proprjetà? Mhix moda ta', li tixtri proprjetà? Mhux trend li tixtri proprjetà, hija bżonn. Jekk inti ħamis xhur oħra, ħadd tkun fit-triq, m'għandekx fejn toqgħod. Xi tittajt biha? Huwa żmien tajjeb li tikkommetti ruħek u tixtri proprjetà. Mhux dejjem huwa żmien tajjeb, dement li m'hawnx gwerra u qed jaqgħu il-bombi. Dejjem żmien tajjeb li tixtri proprjetà. Il-proprjetà tinbih skont iż-żminijiet. Meta timbih, qed timbih bl-irħis, tixtri bl-irħis, u meta tbih qed tbih bl-għoli, ħadd tixtri bl-għoli. Il-proprjetà. Dejjem wert li tixtriha, speċjalment fil-każ tiegħek li huwa bżonn. Għalhekk ikun kien investiment. Per eżempju, inti investitur, tixtri ħanut, tixtri flet biex tarġa' tikrih. Dak huwa investiment. U għazmin tajjeb li tikkommettu ruħek, jiena dejjem ngħid iva. U ħanajdlek għaliex mhux għax jiena aġent. Il-proprjetà li nxtra ta' xar snin ilu hija rħisa, hija bargain. Mal-prezzijiet tal-lum. Xi ti tajt biha Mario, tajt xi ħaġa ta' barra minnhom qed ngħid xejn ta' barra minnhom, qed tipprova ngħid. Illi llum jekk tixtri proprjetà ferja tajba u proprjetà sabiħa, ferja tajba bla problemi, mhux ovvja titħallas il-prezz ta' oġġett tajjeb bla problemi. Għax tara nistennew li kulħadd jarmi l-proprjetà, jarmi l-prezzijiet. Il-prezzijiet ejwa, qed injorħsu jew hekk mhux qed jorħsu daqshekk, huma aktar negotiable, all right, fejn iż-żmien qabel kien illi dak il-prezz take it or leave it, għax kien hawn iktar buyers mill-li sellers, illum forsi dik inbidlet nara, alright, u forsi ħadd inbidel iktar. Però, the same thing, jekk inti għandek il-proprjetà għall-bih, inti jekk mhux tbiħha bil-current market value, jiġifieri, jekk jien għandi flat u rrid inbijaw bil-flat bil-prezz ta' sentej ilu, insihaw, insa, insa. Però, kif tbijaw, m'intix sa tixtri bil-prezz ta' sente ilu, ħadd tixtri bil-prezz tal-lum. Jiġifieri it's the same thing. Li ħadd titlef għax mhux sa ddaħħal, ħadd tifranka għax mhux sa toħroġ. Dik li rrid nipprova ngħidlek. U ovvjament, jekk sa tixtri ferja tajba u kwalità tajba, titħallas il-prezz tiegħu. Mhux ovvja. Jekk inti investitur u qed tfittex flett biex tikrih u ddaħħal 1000 euro fix-xahar, ha? Li huma ħafna llum, illum hemm huma ħafna, għax sa sena sentej ilu, alright, flett 1000 euro llum, trid fuq 1000 euro sentej ilu. Mhux titton fuq
Il-prezz tiegħu issa fejn jidħol investiment, kif tikkalkulah? Jiena dejjem irrakkomandajt il-klijenti tiegħi dawk l-investituri li jixtiequ jixtru biex jikru il-buy to rent. Illi tal-anqas irridu jaqalgħu 5%. Tajk din 5% x'inhi Mario, mela. Jekk inti qed tixtri proprjetà ta' 100,000 jew inkella, ħa naħdmuha bil-kontra. Jekk inti titikri proprjetà b'1000 euro fix-xahar, isma' ħali, bil-5% tiġi 1000 euro fix-xahar fi żmien sena jiġu 12,000. Bil-5% huwa 20 times as much. Inti tittim fuq 240,000 euro. Meta inti infaqt 240,000 euro u qed tikri bl-1000 euro fix-xahar, qed iddaħħal il-5%. Isek tfajtom il-bank u qed iddaħħal 5% interessi. Id-differenza mill-bank għal meta tixtri proprjetà illi 10 snin oħra, 20 sena oħra, il-flus li tfajt il-bank baqgħu bl-istess valur. Ġifieri, hekk inti tfajt 240,000 euro l-bank baqgħu 240,000 euro. Però meta investejt dak il-240,000 euro fi proprjetà 20 sena oħra, taf dak il-240,000 saru 500,000. 20 sena oħra l-proprjetà li xrajt 20 sena ilu ħad tkun tista' tbiħa miżerjament id-doppju, jiġifieri għandek l-appreciation value. Mela inti qlajt il-5% daqs li kieku tfajt il-flus il-bank. Insomma, mhux illum, mhux illum ħadd fajtik 5%, as 1% illum għajdu. Imma ħa ngħidu qed tagħmel 5% profit fuq l-investiment tiegħek plus il-profit tal-appreciation value ta' meta jgħaddi żmien minn fuq dik il-proprjetà u inti ġa sarrafa fi flus. Dak huwa il-guide tiegħi meta qed inkun qed inbih qed nuri proprjetà il xi investitur li jixtieq jinvesti fi proprjetà biex jerġa' jikriha. Illi tal-inqas tkun bil-5%. Kien hemm żmien meta anka bil-4 kont talaqajnejk and go ahead. Però 5 is a very good number. Hekk inti qed tagħmel 5% lieħ fuq l-investiment tiegħek, all right, it is a very, very good number. Fil-każ tal-leasing, għax dana qas titkellmu kultant fuq il-kerijiet, kerijiet ta' stabilimenti tan-negozju. Kerijiet ta' stabilimenti klas 4A, 4A li għandek permess bażikament ta' showroom jew ta' ħanut, all right, mhux ma tidħolx catering fiha, all right. Meta tikri inti, dak irid ikollok tal-inqas forecast, all right, business plan, u tara kemm inti allokajt spejjeż f'kerja. Jekk inti ħad tiftaħ biżniss, taq tiftaħ ħanut, all right, aħna nirrakkomandaw illi tagħmel business plan. Jiġifieri, forecast, accounts forecasted, jiġifieri, fuq x'taħseb int, però jekk jista' jkun konu realistiċi, all right, ta' accounts, mela, jiena ħanġib as ħanaħdu l-ħwejjeġ, all right, jekk nieħdu ġo erja tajba, strada li għal il-belt, per eżempju, all right, a very good location, għal ħanot tal-ħwejjeġ, irritna l-loka tal-inqas 150, 200 euro kull-jum, 200 euro kull-jum, kera. L-ekspejjeż ta' dawl ilma, lavranti, wear and tear, internet, spejjeż oħrajn, u tibda tagħmel tal-loka. U tibda tgħid mela jiena l-break-even point tiegħi biex nakkaverja dawn l-ispejjeż. All right? Irrid inbih tal-inqas għall-argument 1000 euro kull-jum.
tal-ħanut għandu potenzjal li nbih 2000 euro, il-prodott l-għandi għandu potenzjal li nbih 2000 euro kol-jum, to break even, għadek ma meċ 1 cent profit, najk najdu l break even point, fej inti għedħallas l-spejjes u għedbih biex dvinċi l-spejjes, ma meċ 1 cent elf, pero ma meċ 1 cent liħ. Il break even point. Jekk inti tara viabilità fija din, it's viable, all right? You go for it, jew inkella ħassib location oħra fejn inti ma tinfoqx daqshekk kera, illum issib class 4s, issib anke b'25 u 30 euro kuljum, all right, class 4, 1600 square meters, all right, in a good road. Mela ma ssibx. Alright, palissa ssib, iva, ċirkustanzi palissa li għedin, ssib, u they are negotiable. Alright, għadna kif il-lis jajna propieta fuq ġiġ solar in a very good road, alright, 40 euro kol-jum, fi 170, 180 square meters bil-lift, alright, għandek street level u first floor level, very good price, in a very good road, alright, illum negotiable. U prezzijiet tajbin għax is-sidi qed jgħidu aħjar nikrieħ binqas u għandi xi ħaġa dieħla milli nżomm ras il fuq, all right, u nissupervja u forsi għandek ir-raġunijiet tiegħek tissupervja għal fejn għandi nitlaq il-proprjetà meta di kienet tisħon tindaħħal qabel għall-argument 80 euro kuljum u issa kulmet joffrewli 30 euro kuljum. Għandek raġun ħabib tagħna. Jena taf teħim la jidilom il-klienti di għaj, ma ti għajdu li jek. Meta, stajt gawdi gawdejt. Issa, titmex-mex naqla l-adma. Jom kena tmex-mex xej, iddaħħal xej, u ma taħroċ xej. Worth it, li zon propieta, dak il-flus kolla, meta, tal-li għavojta iktar iġi laħsara mill-li ġit. All right? Ma tdaħħal xej, u tal-li għavojta, dak l-investiment, jena ma nħoss. Illi tkun wise, alright, u titlaq hemm għax dejjem tħoss li inti għandek iddaħħal 80 u mhux 40, bħalissa hekk hux xogħol. Għamel kuntratti għajt jirrevedi ruħu żmien sentej jew tlieta, kun raġonevoli għax hekk sentej oħra, ix-xogħol jitnella iktar. Inti titkun raġel biżejjed u tmur fuq l-inkwilin u tgħidu wara ħabib tagħna. Għandek xarej jara b'nofs il-prezz. Mbagħad ħalli meta jola ikun ola, għax l-inkwilin jekk ma jaffordjahx sa jagħmel da, mhux jitlaq. Mhux xorta tliftu għandek bniedem hemmhekk. Iva, meta konna, meta stajna, naqgħu ħafna flus. Ifhimni, flettijiet għall-kiri. All right, b'elfu 200 euro illum. B'450 u 500 inkrew. Għax daqshekk propjament jiswew, għax di 1200 euro ma tagħmilx sens li tikri fred, 2-bedroom, 3-bedroom, 1200 euro meta l-pagi minimum wage qed 800 euro. Il-kerjat kienu għolin. Il-kerjat iridu jimxu paragun tal-pagi. Jekk inti ma tiftaħ ħatiftaħ is-suq tiegħek biss. Għal daw ta' laj gaming u daw li għalaw 5,000, 6,000, 7,000 fi xjar. Issa, xur riskju tijak, you narrowed your options. Pero, jekk inti, trid tmexxi, tittimliħ, ħalli ddaħħal il-massimu li tista, inti timxi ma' żminijiet. Issa, kien hemm iwa, kellna żminijiet fej kienu overpriced affarijiet, b'soqgħod niddejjaq ngħid. All right. U issa, huma aktar reali. U miktar reali, għax id-domanda miex daqshekk kbira daqshekk kienet. Qabel kienna ħafna barranin, jridu bil-fors jikru malajr isibu li jridu bla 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 bastax għandhom il-job lest, u l-hom il-ġurnata forsi dawk il-barranin m'għadhomx daqshekk available. Alright? U qed nimxu ma' żminijiet. Mela, x'prekawzjonijiet għandi nieħu? Ħu prekawzjonijiet normali u żmien tajjeb li tikkommetti ruħek. U tixtri propieta? Ta' mhux kasta
jekk mhuwiex għall-investiment, you don't even ask that question, laqas biss is-saqsija dik il-mistoqsija, inti nsiex sinjura. Illi ħames xhur oħra, you're out on the streets. Issa, tmux tgħix mat-tifla, tmux tgħix moħtok, tmux tgħix mal-mami, però jien diġà dik id-dar, titorġ bil-fors. U hekk tipprova tirrifjuta li toħroġ, ħajħorġuk. Għax konvenju, ma jsirx għal xejn. Inti wieħed bil-miktub illi sitt xhur oħra, disa' xhur oħra, whatever the case. All right, insa toħroġ minn hemm ġew. U tajjeb jew ħażin. Huma x'inhuma ċ-ċirkustanzi dement illi l-proprjetà ma fiha xejn ħażin. Dement illi dak it-titul huwa tajjeb. Dement illi min qed jixtri għandu l-approval tal-bank exchange għall-bank. Jekk għandu l-flus lesti, int ma mhux każ li tara u tagħmilu pjeċi. Tit toħroġ bil-fors għax joħorġuk bil-fors. Għod fuq il-kelma tiegħek joħorġuk bil-fors. Issa. X'kondizzjonijiet għandi nagħmel jekk nixtri minħabba ċirkustanzi. U din hija l-isbaħ mistoqsija ġo din mistoqsija kollha. Importanti li tagħmel ċertu kondizzjoni. U waħda mill-iktar kondizzjonijiet importanti li għandek tdaħħal hija waħda. Illi inti meta ssib proprjetà toġbok u tagħmel konvenju, jekk jista' jkun inti il-parir li tuża l-istess nutar. M'għandi xejn ebda nutar. Ħa ngħidlek għaliex. Għax bed inti użajt nutar A meta bed il-proprjetà tiegħek. U ħa tuża nutar B meta inti ħa tixtri. Dan hekk ma jista' jkun hemm komunikazzjoni bejniethom assoluta, all right? Jista' jinħoloq problemi. Jew inkellek tiffaċċja problema hawnhekk, irid joqgħod tikkonsulta man-nutar ieħor biex jara kam sol huwa. Meta inti użajt l-istess nutar, da jaf illi inti ħa toħroġ minnaħa u ħa tidħol ġo oħra. Allora ħa is gonna make your ends meet, ħa jagħmilek ħajtek iktar faċli. Minar ma joqgħod jirreferi u jinnegozjalek hu, jinnegozjalek, mhux każ ta' flus ta'. Mal-partijiet, ma' whatever, mal-banek, whatever li hemm bżonn, illi inti toħroġ minn waħda bil-fors għax hemmhekk sa toħol flus biex tħallas l-oħra u hekk tidħol fl-oħra u waħda mill-kondizzjonijiet. Illi dak il-notar ħaj suġġerilek, all right? U jekk forsi għal-moment jinsa tfakru, mhux sa jinsa tax. Kifimni, notara mhux qegħdin biex jinsew. Hija din, illi inti qed tixtri suġġett, kondizzjoni suġġett, illi l-kuntratt tiegħek tal-bih isir ma jtmurx tispiċċa bġiex proprjetajiet u t-tieni waħda m'għandekx biex tħallasha għax inti kont inti baza li ħa tħallasha bil-flus li ħaddaħħal tiegħek. X'irrid ngħid, sinjura, speċjalment jekk se juża il-bank vera joħroġ sanction letter u jikkommetti ruħu li ħa jħallas u serraħ rasek li l-bank għandu flus. Mhux biex jixtri dik il-proprjetà biss, jixtri triq kollha u jifdallu iktar flus biex jixtri ta' wara u ta' wara hija. Firi, mhux kemm. Però l-bank sal-aħħar moment dik is-sanction letter hija pending għalkemm għandek il-go ahead mill-bank, per eżempju, x'ġara. Ġrat ħafna dejja dal-aħħar sena, għax mhux kemm noqogħdu ngħidu kemm saru konveni Malta, għax konveni. L-ewwel pass. Kemm saru kontratti aħjar ngħidu, mhux kemm saru konveni, ma għalli ma tħux f'polemiki. All right? Meta jsir konvenju u l-bank inti għamiltu subject to bank loan u l-bank ħarriġ dak is-sanction letter, hemmhekk il-bank ikkommetti ruħu, all right, li ħa joħroġ id-differenza tal-flus ħalli inti bejn il-flus li għandek int, bejn id-deposit li ħallast, bejn li ħajtiku, kont tista' takkwesta il-proprjetà ġdida. Però l-bank għandu dritt, li dik is-sanction letter jirtira
sa ġurnata, sa dakinar tal-kontratta. Sirtox timla rasek, per eżempju, ġraw daw, mux t-wahda ġrat, specialment dal-axħar sena. Tilfet il-ġob. Min kien sa jixtri minn għandek, tilef il-ġob. Taħseb il-bank, daħaj salbu, idaħlu fid-dejn u mandux ġob. Jow, tilef il-ġob u sa pieħor u sa dak kien tal-kontratt ikun għandu probation. Jiġifieri kun għandu laqqas għamel biss it-tliet xhur jew in most cases il-probation illum sar is-sitt xhur. Inti taħseb li l-bank ħajħu dak ir-riskju diġed jieħu riskju tal 90% da. Alright? Ħajħu riskju ikbar illi jint qiegħed probation u x'ħin irid. X'ħin irid li mala minn x'in għandek jgħidlek għadha tidħolx. Oqgħod fuq il-kelma tiegħi. Daw ġraw speċjalment dal-aħħar sena. Il-bank jista' jirtira dik is-sanction letter, all right, sa dakinhar tal-kuntratt. Għandek u m'għandekx, ċoħe, alla volja għandek is-sanction letter. Is-sanction letter mhix bibja, is-sanction letter hija weda mill-bank illi lest li inti tikkwalifika dik hija l-proprja kelma li inti tikkwalifika all right li inti aċċettat f'dat u l-bank lest li jieħu r-riskju li jselfek għax iħossu konfidenti li inti ma tistax tieħu problemi biex jitħallas lura. All right, proset. Però ma jfissirx li l-bank ma jistax jirtira għalik. Għal daqstant, importanti, li meta tixtri, iddaħħal kondizjoni fil-kontratta meta tixtri jint. Illi inti tixtri, suġġett illi l-kontratta tal-beħ tiegħek sa jsir biex hekk alla ħares qatt. Jinqala xi ħaġa. Fil-beħ tiegħek, meta inti bet id-dar tiegħek, awtomatikament il-konvenju li għamilt int li kommettit rak li ħadd ixtri, dak jaqa' għax inti d-dar tiegħek ma betix. Anqala xi ħaġa, whatever, sab xi ħaġa fir-riċerki notar, whatever it is, dik il-klawsola tittamilha. U s-sidin, s-sidin, ġeneralment, dement li għandek konvenju tal-bieħ tiegħek, mhux se jiddejqu jaċċettaw kondizzjoni bħal din. Li qed ngħid huwa dan, dil-kondizzjoni s-sid ġeneralment jaċċettaw għax inti għandek konvenju. Neħħiha minn rasek għax tinismgħu ħafna. U min jgħid dax-xogħol jaf biex ġej. Nixtieq inbih id-dar, imma nixtieq naraz, rrid nara x'sa joġobni qabel ma nbiħħa, ma mhux ma joġobni xejn. Nistgħu nsib xi ħaġa l-ewwel u aħna ngħidulu imma naqra diffiċli żini għax sakemm joġbok xi ħaġa u titfa' tiegħek għall-bieħ, sakemm il-bieħ tiegħek tilħaq tinbiehdi jew għax dem mhux lilek biss ħadd toġob. Nistgħu nagħmlu kondizzjoni illi dak ħan ixtrih żgur jien żgur ta' imma l-ewwel qed inbeħ id-dar tiegħi. Ħan nitkellem fuq jien ngħidilhom dawn l-affarijiet ma jsirux, laqas biss se jien insaqsih is-sit, ma tarax, ta' ħeba tinsaq il-ħastar marsa, taf se jgħidi, mela jien marbut u di mhix marbuta, u di hekk torqod u m'għandix aptit, u m'għandix aptit. All right. Iċempel l-ġen biex jara, l-lum ma nistax, għax l-lum għet naħsel, u ma rix minn jaffiġli, u għax ġej tal-gas, u għax għet imbajjat, u għax tafka minn sibu minn dal-mistoqar, ma taħsibx li għet nivvintom daw l-skużi, ja? Daw ma skużi li palma t-kellem t-ġima l-ora, make your house available, għal-beħ, jo muġ għal-beħ, ħan il-abu, jo ħan il-komedja u san għamlu,
Jo għana duha bis-serjetà. Alright? Kultant, il-kedda li nieħdu biex l-owner jaċċetta li noħdu l-nies. Meta da? Meta da? Ikun tefaħħa miegħek għall-bieħ. U mbagħad bil-wiġbiri. Ġew għadek fuq il-linja ju għadek hemm min. Kemm tisma' ħadi, għax intkom qatt ma ġib. Tnejn minn niskul ma ġibtunna. Kemm tisma' ħadi? Tnejn minn niskul ma ġibtu. Ma skor sinjura, u rigrazzja l-Alla ġibtlek tnejn. Kemm il-darba ċempilna biex tagħmlu appuntament u ġib 150 skuża. Alright? Għax ma tistax. Għamilt available id-dar. Għamilt available id-dar. Taf kemm nisfgħu kummedi fuqhom dawn. Insomma, ħanqbżu l-argument. Nitkellmu fuq maqdara. Mela, is-sejt le, jiena mhux sammur, fuq sejtu ngħidlu ara sejt. Ġbita ta' trida, ittik il-full price. Imma tagħmilek konfirta tisa' xhur u tixtri biss meta tbih tagħha. U għajdli, l-ewwel mistoqsija għajdli. Ma di għe, diġa bieħa ta' iġve għamlet konvenju, najdlu leħ, najdlu għajdi t-diġidi li t-bieħ, għax sabet xaħġa li toġoba. U ma t-iġti t-lifa, għata jgħajdi t-iġti pur il-ħas tal-marsa men. U għek ma toħodix bħar disa xur, xsa jġri. Ikun t-lift il-bieħ ta' xaġ d-leddar biddi. U di, għax għadet ċiċi bil-eda u għed fittex il-xarraġ la, għed t-tsal il-qas wan sen di, all right? Di, Zammitni disa xhur u jien ħallas interessi tal-bank. Ħallina. Laqqas biss imur insaqsi ħissid. Għax jgħid kemm jgħidlek da xogħol 40 sena jew 4 tim. Hekk sa jżaq jgħidli da. 4 tim jgħidlek inta dek tibda l-bira tlula. Ma tarax. Ma tarax. Mela, kondizzjoni tan din għamel. Waħda mill-iktar kondizzjoni importanti hija illi inti tagħmel il-kuntratt id-dar tixtriha meta suġġett li tiffinalizza l-bieħ li għandek. U jekk tuża l-istess notar, dawn l-affarijiet jista' jagħmilhom awtomatik. M'hemmx xogħol fih tiċempel notar ieħor u kif u kome u aċċempiltu ma nistax naqbdu u ħafna ħafna argumenti minn daw. Użaw l-istess notar biex jikkoordinalek kollox, all right? U inti ikollek ngħidu a smooth transition. Jiġifieri għandek il-bieħ, joħu l-flus hekk hemm sorn in-notar, bet id-dar, għandu l-flus qed infidejn in-notar, l-għada jgħol jumejn wara, għamilt il-kuntratt tax-xiri tiegħek u n-notar jgħaddi l-flus is-sit, is-sit tal-owner ta' id-dar u inti għamilt transition issa. Hekk ftehmtux li fi żmien ġimgħa sakemm tmexxu l-affarijiet. Dawk affarijiet żgħar li importanti jinkitbu minn notar fil-kuntratt. Importanti li tiftehmu fuq proprjetà għandu jitniżżel quddiem notar u jiġi insinwat. Inkella dak li tikteb fuq proprjetà u ma tinsinwaħx ma jiswa assolutament xej, laqas jiswa il-karta li miktub fuqha. Fejn tidħol proprjetà, kundizzjonijiet, prezzijiet, servitujiet, x'inhu ma servitujiet, bniedem ħallejtu jgħaddi l-pipe tal-air condition mill-bitħa tiegħek dak servitu. Jekk ma jitniżilx kuntratt bin-nutar u jiġi insinwat, dak li ħallik illum li taddih għada jista' taqbiż boxla u aċċatulek minn hemmhekk. Għax dak kwalinkwa servitu, dak jgħidu l servitu, kwalinkwa servitu għandu jiġi insinwat. Ħudu l-pariri tagħkom mingħand in-nutara tagħkom, u jekk m'għandkomx nutara seri, għajdi u nirrekomandalek notari jien, mhux problema. Mhux problema. Mela, waħda mill-kondizzjonijiet hija dik, sinjura, illi għandek tagħmel kondizzjoni illi inti qed tixtri suġġett li tiffinalizza l-bieħ tiegħek. Mela, il-ħin sar 8 u nofs neqsin 5. Dejjem nikkalkula nagħmel 3 kwarti, insomma ħanqafgħu. Nirringrazzjakom talli kontu miegħi hawnhekk tisimgħuni. Nisperaw illi dak li għad sewa ta' ġid
xiftit jowis għal min semana u min jismana nfakkar illi repetizzjoni ta' dan il-vlog is-subuħ meta tridu fuq il-YouTube channel ta' DAFORTE, alright, is-sadraħ meta tridu, pero għandu ġurnata jomejn oħra biex intellaħ, pero ta' dak li għamilna diġa għedin hemmhekk anytime, ibatinna, ipparteċipaw, ibatinna l-mistoqsijiet tagħkom fuq jew fuq Facebook, private message, kemm tiegħi personali jew ta' DAFORTE. Jew inkella sta tibgħat email fuq vlog vlog@daforte.com. Jew inkella ibatli fuq WhatsApp fuq in-numru personali tiegħi 7944-5566. Għal min qed jarana minn YouTube aw kollox miktub aw taħt. Alright, aw kollox miktub aw taħt. Ibbatin, ipparteċipaw. Toqgħodx tiddejja, tikteb, ibbat, mhux problema. Diġà qed nirċievu u nkompli nsaqti. Fejn ma nifhimx jien, toqgħodx tiddejja. Fejn għandi diffikultà, fi żmien ġimgħa nilħaq nikkuntattja l-avukati tagħna, n-nutarat li nuħobbu nużaw, nieħdu l-pariri tagħna u nkun nista' iwieġibkom jiena skont kif għandek bżonn. Però inżommu s-suġġett, is-suġġett huwa trasferiment tal-proprjetà. Alright, problemi fit-trasferiment tal-proprjetajiet. Alright? U hekk tidħol legali tieħod iġbi kbira, hekk jiena ngħidlek kun ara paċenzja ti mhux sawwiġbek murħu parir mingħand l-avukat li joġob lilek. Narakom bħal nistedinkom biex naġgħu niltaqgħu għal bħallum ġimgħa nhar l-erba' kalla jrid. Fis-seba' u nofs ta' flaxija bum nibda, 5 minuti qabel niftaħ biex nuri li għad jgħad available u fis-seba' u nofs bum nibda il-vlog tagħna. Grazzi ta' kollox. Il-lejl it-tajjeb lil kulħadd u narakom bħallum ġimgħa. Grazzi.